Waqt intervista fuq One Radio fejn tkellem fost l-oħrajn dwar it-tixħim bla rażan li kien isir fl-Enemalta, il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li Simon Busuttil ma jistax jibqa' jinsisti li r-responsabbiltà għal dan kollu intrefat permezz tat-telfa elettorali li ġarrab il-Partit Nazzjonalista f'Marzu illi għadda. Issa Simon Busuttil qiegħed jipprova jfarfar b'dak il-mod. Ma nixtieq nfakkar li Simon Busuttil kien il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, jiġifieri dan ma ġiex paraxut minn imkien wara l-elezzjoni u feċ hekk jgħid isma' ma kellix naqsam qabel, le dan kien Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista. U allura hu jrid l-inqas ħaġa li jista' jagħmlu li jippretendu li jagħmlu li jagħmel in-nies huwa li ma jkomplix is-saħba wara subgħajh. Il-Prim Ministru fakkar li l-ebda politiku ma jista' jserraħ moħħu għaliex l-ewwel ħaġa li jagħmel dan il-Gvern kienet it-tneħħija tal-preskrizzjoni minn fuq kwistjonijiet ta' korruzzjoni politika. Għal ukoll il-ħaddiema Maltin u Għawċin għandhom raġun iħossuhom imdejqin għaliex waqt li huma kienu qed iħallsu l-ogħla kontijiet tad-dawl u l-ilma kien hemm min qed iħaxxem butu. Mela kien hemm nies li allegatament jixxaħmu, sistema ta' commissions għaddejja l-ħin kollu u l-Enemalta niżla l-isfel, in-nies iħallsu kontijiet ogħla u id-dejn dejjem tiela. Il-Prim Ministru qabbel is-sitwazzjoni fl-Enemalta qabel l-elezzjoni ġenerali ma dik kif inhi bħalissa. Fisser kif l-osservatur indipendenti li ddaħħal fil-Kummissjoni għax-xiri taż-żejt u minuti li jittieħdu b'serjetà minflok taħżiż fuq il-karti huma uħud mill-kontrolli li ddaħlu minn dan il-Gvern fejn jintefqu miljuni kbar f'żejt u affarijiet oħra. Fl-istess waqt il-Gvern żamm kelmtu u s-sena d-dieħla ser ikun qed iraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma għal familji Maltin u Għawċin. Din hija d-differenza bejn amministrazzjoni nazzjonalista u l-Gvern Laburista, tenna l-Prim Ministru. Jifieri n-nies qegħdin jaraw mela l-affarijiet kif kienu jsiru qabel. L-allegazzjoni serji ta' tixħim illi hemm. U jien nemmen li l-pulizija qiegħda ssegwi dak kollu li qiegħed jintqal minn żmien għal ieħor fil-fora differenti. Imma mbagħad is-serjetà li qed nindaħlu fl-Enemalta. Il-Prim Ministru qal ukoll in-naħa tal-Gvern fuq il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi talbet diskussjoni dwar kif intużaw flus il-poplu qabel l-elezzjoni ġenerali. Huwa tkellem b'mod partikolari dwar l-amministrazzjoni tal-Fond tal-Kawżi Ġusti illi fi kliem il-Prim Ministru kien spiċċa fond ta' patronaġġ politiku. Tkellem ukoll dwar l-artijiet li jingħataw fi żmien Gvern Nazzjonalista illi l-Prim Ministru iddeskriva bħala ferneżija oħra ta' qabel l-elezzjoni ġenerali. Dak li sar huwa politikament inaċċettabbli u immorali. U l-kap tal-oppożizzjoni bl-attitudni li qed jieħu li jiddefendi lil Jason Azzopardi tooth and nail, kif jgħidu bl-Ingliż, qiegħed jassoċja ruħu direttament ma' dan il-każ u mal-mod ta' kif kienu disposti u ntużaw il-flus il-poplu f'kumpensi bħal dak tal-Mare d'Oro u kumpensi oħrajn illi ingħataw.